Kula bini għajd li vera, per eżempju, wara s-sitta mux supposti kol carbohydrates. Najdlu xienza, għatmuriet illi inti timxi bil-ħin. Anzi, min jikol il-carbohydrates wara ċertu ħin ta' filaxija, isibu li jenu jorqot aħjar, jew jorqot aktar, ta' jib skont il-persuna kif tkun. Iġifiri l-aktar importanti huwa kemm niklu, mela l-kwantitajiet jaffettwaw ħafna. U x'niklu? Mela għandek per eżempju mentalitajiet jiena sejħelhom perikolużi. Illi jgħidlek jiena qed nagħmel dieta per eżempju no fat. Huwa xi daħlu f'rashom illi huma mhux ħajjiklu fats. Mela carbs imbagħad jaħsbu li jistgħu jiklu kemm iridu. Jew bil-kontra, jiena qed nagħmel dieta tabla carbs. Imma mbagħad ma joqgħodux attenti kemm qed jiklu fats. Tarhom pereżempju biż-żejt taż-żebbuġa tajjeb kemm hu tajjeb, jagħmlu banju żejt taż-żebbuġa. Dak fats, dak ma fih carbs, dak tajjeb. Il-kwantità, il-kaloriji jibqgħu jaffettwaw. Issa rajt tgħidli jiena x'aħjar pereżempju nikol 1000 kalorija minn junk food jew 1000 kalorija minn ikel healthy. L-ovju jgħidlek li minn ikel healthy. Però anke jekk huma tnejn daqs huma in inverted commas qed iħaxnu indaqs. Imma l-ikel healthy dak li ġej mill-proteini, pereżempju, madwar 25% minnu stif jinħaraq bħala parti mid-digestion u l-proċessi tal-ġisem. Mela waqt li forsi dawk l-1000 kalorija tal-junk food żammejthom kważi kollha, il-healthy food, jekk speċjalment ġej minn protein insemuh kemm il-darba, madwar 25% tal-protein inti diġà ħraqtu bħala parti mill-proċess. Mela volja at face value jgħidu bl-Ingliżi der qishom l-istess, dak li jkun għandu dejjem jew fil-maġġoranza jmur għall-healthy food. Għax anke mhux biss kif tħossok, imma anke kif jgħin li l-ġismek tiffunzjona kemm taħraq minnu. Il-healthy food hemm ħafna iktar ċans taħraq minnu milli l-junk food. Però, ħareġa nirrepeti, m'hemmx kategorija li tajt isma' mela jiena għax dak it-tip ta' dem ma nieħu xejn. Jew għax jiena mhux se nieħu low carbs, aw mhux se nieħu carbs ifisser nista' nieħu fats kemm irrid. Il-bilanċ huwa importanti dejjem għal gwida personali, xa hawnhekk nitkellmu ġenerali, nutrixi jew dietitian kwalifikat, illi ħajja jgħidlek speċifika.